milena jelisnulek Lizbahan yalin tizjet mazmin Hayre mulek Hayr bmewt ħassar nubna U tajtna l-ħajja wisseb fil-qawmin Fin kien għana biex bħalek mal-qawma Niksbu r-rebħa f'saltnatek blat Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Ħut il-eżis l-lum qegħdin nofrdu l-Quddiesa għal-Ruħ Rita u Ensu Tewma. Jekk jew nitolbu l-mlejn komplu nitolbu ħjenna biex dan iż-żmien qaddis tal-Għid ikompli jkun mument tal-laqgħa miegħu. U biex nitħejju tajjeb bħal dan li se niċċelebraw, ejjew issa nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int li sirt bniedem bħalna u salvajtna, mulej ħnina. Int li mittalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Int li ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla, fil-għoli ta' smewiet, paċi fl-art li l-medmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana, int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, int b'ħafna grazzi tkattar il-poplu li jemmen fik. Ħares bit-tieba lejn dawk li ħtart għalik biex kull min jitwielet mill-ġdid bis-sagrament tal-Magħmudija jimtela bil-ħajja ta' dejjem u jgawdijena bla tmiem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-kapijiet tal-lut u x-xjuħ u l-kittiba meta raw il-kuraġġ li bih Pietru u Ġwanni kienu tkellmu, baqgħu mistaġba bihom għax kienu jafu kemm dawn kienu nies sempliċi u bla tagħlim u fehmu sewwa li kienu nies ta' madwar Ġesu. Imma meta raw ir-raġel li kien imfejjaq wieqaf hemm ħdejhom ma kellhom ħila iwieġbu xejn. Imbagħad ġaluhom joħorġu barra mis-Sinedriju, għadu jitħattu bejniethom u bdew jgħidu: "Sa nagħmlu bihom dawn in-nies, għax in-nies kollha ta' Ġerusalemm jafu li dan il-miraklu sar permezz tagħhom u dan aħna ma nistgħux niċħduh. Imma biex dan ma xteritx aktar fost il-poplu, ejjew nedduhom biex ma jsemmu dan li semma ħadd iżjed." Għalhekk reġgħu sejħulhom u ordnawlhom biex b'ebda mod ma jitkellmu jew jgħallmu f'isem ta' Ġesu. Imma Pietru u Ġwanni weġbuhom: "Għajdulna intom jekk hux sewwa quddiem Alla li aħna nisimgħu aktar minnkom milli minn Alla, għax aħna ma nistgħux ma nitkellmux fuq dak li rajna u smajna." Imbagħad reġgħu ħaduhom u telquhom
għaliex minħabba l-poplu ma għarfux kif jaqbdu jikkastigawhom għax kulħadd kien qiegħed jagħti glorja lill-Alla għal dak li ġara. Il-kelma tal-mulej, nroddu ħajr lill-Alla. Niżżik ħajr mulej tal-li weġibtni, niżżik ħajr mulej tal-li weġibtni. Faħru l-mulej għaliex u tajjeb għax għal dejjem it-tieba tiegħu, qawwa tiegħi u għana tiegħi il-mulej u kien għalija s-salvazzjoni tiegħi. Ajat ta' ferħ u rebħ fl-irejjex tat-tajbin, il-leminija tal-mulej għamlet ħwejjeġ ta' ħila. Niżżik ħajr mulej tal-li weġibtni. Il-leminija tal-mulej il-fuq merfuwa, il-leminija tal-mulej għamlet ħwejjeġ ta' ħila. Mammuċ, imma nibqa' ngħix u nħabbar l-emejjel tal-mulej. Ħaqarni tassew il-mulej, iżda ma telaqnix għal-mewt. Niżżik ħajr mulej tal-li weġibtni. Iftħuli l-bibien tal-ġustizzja, ħanidħol minnhom u rrot ħajr lill-mulej. Danu bieb il-mulej, il-ġusti jidħlu minnu. Niżżik ħajr tal-li weġibtni u kont għalija s-salvazzjoni tiegħi. Niżżik ħajr mulej tal-li weġibtni. Alleluja, alleluja. Danu il-jum li għamel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. Wara li qam mill-mewt fil-għodu kmieni fl-ewwel jum tal-ġimgħa, Ġesu der l-ewwel lil Marija ta' Magdala li minnha kien keċċa x-7 xjaten. Din marret ħabbar kollox lil sħabu li kienu qalbhom sewda u jibku. Imma dawn meta semgħuha tgħid li hu kien ħaj u li ratu ma jemmnuhiex. Wara dan wera ruħu taħt sura oħra lil tnejn minnhom huma sejrin bil-mixi lejn ir-raba. Huma reġgħu lura u taw l-aħbar lill-oħrajn, imma nqas lil dawn ma jemmnuhom. Fl-aħħar wera ruħu lil-11 stess waqt li kienu fuq il-mejda u ċanfarhom tal-li kienu nieqsa mill-fidi u hekk rashom ibsa li ma jemmnux lil dawk li kienu rawh wara li qam mill-imwiet. U qalilhom morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelu lill-bnedmin kollha. Il-kelma tal-mulej. Ek il-Vanġelu tal-lum dal-kapitlu ta' San Mark jatina nistgħu ngħidu sommarju sameri ta' x'ġara wara l-qawmien ta' Ġesu. Qed jgħidilna ma' Ġesu kellu l-passjoni u l-mewt tiegħu, imbagħad qam l-ewwel iltaqa' ma' Marija Maddalena, imbagħad ma' tnejn li kienu sejrin mixjin fir-raba, qed jirreferi għad-dixxipli ta' Emmaus, imbagħad Ġesu jiltaqa' mal-komunità. U hawnhekk Ġesu jagħti ċanfira l-komunità u jgħidilhom li għandhom fidi nieqsa u rashom ibsa. Issa ħafna drabi aħna fil-ħajja tagħna jkollna sinjali li vera Kristu qam. Ikun hemm sinjali ta' x'inhi l-verità tal-ħajja tagħna. Inkunu nafu x'inhu t-tajjeb u x'inhu l-ħażin. Imma jiġrilna bħal dawn id-dixxiepli li nibqgħu għaddejjin bir-rutina tas-soltu u diffiċli nbidlu, diffiċli nemmnu, diffiċli nagħmlu dak il-pass biex nafdaw aktar falla. Ninqabdu forsi minn ansjetà li torbotna mal-affarijiet tad-dinja. Forsi ninqabdu minn ċerta rutina, ċerta drawwiet, ċerta tgergir, ċerta kompromessi li dawn kollha jistgħu fixkluna milli verament niltaqgħu ma' Ġesu. Però mill-banda l-oħra dal-Vanġelu jurina li Ġesu xorta baqa' juri fiduċja fid-dixxipli tiegħu. Jiġifieri għalkemm ċanfarhom u qalilhom li rashom ibsa, xorta
imbagħad afdalhom il-missjoni tagħhom u x'qalilhom. Morru fid-dinja kollha xandru il-bxara tajba lil ħolqien kollu. U dan il-mandat li qed jagħmel Ġesu lid-dixxipli tiegħu qed jagħmlu l-koll il-kull wieħed waħda minna. M'hemm bżonn inkunu perfetti, Alla ma jsejjaħx nies li huma perfetti, li huma bla difett, ma jsejjaħx nies li kull ma jagħmel Alla, kull ma jaħseb jew kull ma jiġri jaċċettaw. Daw id-dixxipli kellhom ħafna diffikultajiet. Il-mandat xorta tawlhom, però mbagħad kien hemm bżonn ukoll tal-Ispirtu Santu. Dal-Ispirtu Santu li jattiva l-missjoni li tawhom Alla, li jagħtihom l-erf, li jagħtihom il-qawwa biex ikunu jistgħu jgħixu dik il-missjoni fid-dinja. U fil-fatt fuq dan għandna indikazzjoni wkoll fl-ewwel qari li qrajna li lil dawn l-apostli wara li bdew ixandru, maħut mill-Atti tal-Apostli, wara li bdew ixandru l-Vanġelu kienu tefgħuhom il-ħabs. U dan ma kinux jafu ser jagħmlu bihom, għax kienu jafu li n-nies iriduhom għamlu l-mirakli, qishom qegħdin il-ħabs għax għamlu l-ġid, ma jafu ser jagħmlu bihom, jgħidilna il-qari. Imbagħad sejħulhom u qalulhom biex iva jisħa joħorġuhom mill-ħabs imma ma jistgħux jippritkaw f'isem ta' Ġesu. U Pietru jagħti r-risposta sewwa u f'waqta. Ejdulna intom jekk hux sew quddiem Alla li aħna nisemgħu aktar minnkom minn li minn Alla. Għax aħna ma nistgħux ma nitkellmux fuq dak li rajna u smajna. U ħafna drabi nistgħu niġu f'konflitt kemm fil-ħajja tagħna personali, kemm fil-ħajja tas-soċjetà, kemm fil-politika, kemm fil-Knisja. Ħafna drabi jkun hemm min jgħid iva x'il-partit qed jiddeċiedi hekk, allura nagħlqu għajnejna. U iva x'il-Knisja qed tagħmel hekk, allura nagħlqu għajnejna. Però hemmhekk inkunu nikkompromettu lilna nfusna. U meta nikkompromettu lilna nfusna nkunu parti minn dik l-istruttura tal-ħażen. Forsi ma nkunux ħeżin aħna, imma nkunu nippromuovu u nippermettu ħażen akbar. U hawnhekk Pietru jagħmilha ċara, jgħid li għandna nisemgħu aktar minn Alla mill-kuxjenza tagħna ġifieri milli jissuġġerixxu l-bnedmin milli jissuġġerixxu l-kbarat. Issa din mhix ħaġa faċli biex tisma' il-vuċi tal-Alla fil-qalb tiegħek mhux biss irid ikun hemm discerniment, mhux biss irid ikun hemm li wieħed jara Alla x'inhu jgħidlu fil-qalb tiegħu, imma wkoll hemm bżonn ta' kuxjenza iffurmata tajjeb, hemm bżonn tal-Ispirtu Santu li bid-doni tiegħu jurina l-erf, il-fema u bil-qawwa jenna nibdlu l-affarijiet. Għalhekk jew nitolbu l-mulej llum mill-ġdid jerġa' jenna biex bħal dan l-apostli ma noqogħdux impoġġu ostakli biex nemmnu li Kristu qam, u jew niftakru wkoll fil-missjoni li hu tagħna li ma missjoni rridu niskopruha bil-mod il-mod fil-ħajja tagħna. Fiskiet nitolbu fuq dan. Issa nagħmlu bil-wifqa u nresqu t-talbit tagħna il-missierna tas-sema. Tolbuk Missier Ħanina għall-Knisja, għall-Papa, għall-isqfijiet tas-saċerdoti, għal dawk kollha li huma responsabbli mill-Knisja biex ma jinsew qatt il-missjoni li inti fdajt tax-xandir tal-Evanġelu. Nitolbu. Tolbuk Missier Ħanin għalina l-koll għal kull wieħed waħda minna biex kull wieħed waħda minna fiċ-ċokon tagħna jiskopri dejjem aktar il-pjan li ntħejjejt għalina sa mill-ħolqien. Nitolbu. Tolbuk Missier Ħanin ukoll għall-Pellegrini kollha jżuru dan is-santwarju u għal dawk li seguna permezz tat-televiżjoni. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbna il-missierna tas-sema.
Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Sem l-aktar ħaj, fit-talba tara dil-ħaj li ibnek għamilek, xinofra ġismu u demmu kol, fi sagrifiċju demmi tal-Kalvarju. O missir Allahaj, inrodu lek ħaj, fit-talba eukaristika ta' ibnek. Maqudin ġewwa fik qed nofru lek il-ġim li tak fis-sagrifiċju tal-Kalvarju. It-tolbut bis-sagrifiċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fir-glorja ta' ismu, ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li dawn il-misteri tal-Għid jgħanqluna dejjem ħalli nroddu ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nizzuħar l-mulej Alla tagħna. Sewa u xiraq ta' sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek, iżda ferħ akbar inxandrula f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-Għid tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħad nubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmien tiegħu ksibna ħajja ġdida. Għalhekk dan il-ferħ tal-Għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinxġulek innu glorja u bleda itennulek. Quddies, Quddies, mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smawiet. Quddies tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġrat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u ixorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġġ tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokon tagħna nitolbu
li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar Rita u Enzu Tewma, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem id-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatijas li mulaqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti sema u l-ard, Alla kbir mulej tal-għaloni, sultan qawwi, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u tama ġdida. Għaddis qawwi, tkun imbirek mulej,
Bis-sħut il-eżżiż nagħmlu t-tqarbina tax-xewqa. Ġesu jiena nemmen li inti nsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien ningħaqad miegħek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Għal dejjem ta' dejjem, amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Saw dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem, amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej ħares lejn il-poplu tiegħek u bħal moġbok iġġeddu bil-misteru tal-ħajja ta' dejjem għatiħ ukoll li jasal bil-qawmien mill-lewiet f'ġisem imsebbaħ bin-nuqqas ta' taħsir. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej. Maria jifraħu tenna, Alleluja, għax li inti snaqlek tkun ommu, Alleluja.